Statistika pubblikata mill-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea, il-Eurostat, turi li fl-ewwel kwart tas-sena is-settur tal-kostruzzjoni f'pajjiżna kellu l-aħjar andament minn fost il-pajjiżi kollha fl-Unjoni Ewropea. Fil-fatt, meta mqabbel mal-istess perjodu s-sena l-oħra, kien hemm żieda ta' kważi 16% fl-attività. Dan meta fl-Unjoni Ewropea kien hemm tnaqqis ta' 3.1% u tnaqqis akbar ta' 3.5% madwar iż-żona euro. L-akbar tnaqqis kien irreġistrat fi Franza, segwit mill-Italja u l-Greċja. Dan jirrifletti d-deċiżjonijiet tal-gvernijiet f'dawn il-pajjiżi li ordnaw lockdown qawwi li kien jillimita l-attività fil-qasam tal-kostruzzjoni. Li kieku l-Gvern Malti mexa fuq l-istess linja, l-impatt ekonomiku f'pajjiżna kien ikun negattiv kif kien f'dawn il-pajjiżi li kellhom l-akbar tnaqqis fil-ġid nazzjonali fl-istorja tagħhom. B'kuntrast, fl-ewwel kwart tas-sena f'pajjiżna l-ekonomija komplet tikber minkejja l-pandemija. Ta' min jinnota li fil-waqt li l-attività f'pajjiżna baqgħet pożittiva ħafna, xorta kien hemm moderazzjoni fl-attività meta mqabbel mar-rati ta' tkabbir fl-2019. Dan jirrifletti l-impatt ta' regoli ġodda li qed idaħħal il-Gvern biex itejjeb l-impatt ambjentali ta' din l-industrija u l-standards li bihom topera. Permezz tal-pjan ta' riġenerazzjoni ekonomika, il-Gvern ser ikun qed jagħti sosten lil din l-industrija. Fost l-oħrajn bajnuna lil dawk l-azzjendi li jażlu li jimmodernizzaw il-makkinarju tagħhom għal makkinarju b'impatt ambjentali aħjar. B'hekk din l-industrija tkompli tkun ta' kontribut għall-ekonomija tagħna, filwaqt li ssir parti essenzjali mit-trasformazzjoni ambjentali li dan il-Gvern irid iwettaq fis-snin li ġejjin.